Ġew inawgurati uffiċini ġodda tal-Awtorità tad-Djar f'Għawdex bilan li tkun tista' tilħaq aktar nies bl-akbar kumdità. Fost is-servizzi li se jkunu offruti minn dawn l-uffiċini hemm assistenza lil lawċin fil-bżonnijiet relatati mas-settur tal-kera u l-imrewħa ta' skemi li tamministra l-istess awtorità. Dawn l-uffiċini ġew inawgurati mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes flimkien mal-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri. Il-Ministru Galdes qal li l-Gvern fl-aħħar snin ra kif jitwessa l-rwol tal-Awtorità tad-Djar biex jintlaħqu aktar nies u jkun hemm id-differenza pożittiva akbar f'ħajjithom. 10 snin ilu kellna madwar 5 skemi li jiġu offruti mill-Housing Authority. Llum għandna iktar minn 18 skema li tiġi offruta liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Fil-Gżira Għawxija llum qed naraw ukoll influss ta' appartamenti wkoll qegħdin jintużaw għall-housing soċjali. Għandna madwar 1400 persuna li jużaw regolarment l-uffiċċju tal-Housing Authority fil-Gżira Għawxija. Min-naħa tiegħu il-Ministru Camilleri qal li permezz tal-uffiċini l-ġodda li huma f'post aktar ċentrali u aċċessibbli, il-klijent mhux biss se jkun moqdi aħjar iżda l-istess uffiċjali se joperaw minn spazju aħjar bil-klijent ikun fiċ-ċentru tas-servizzi offruti. Illum propju ftaħna uffiċini ġodda għall-Awtorità tal-Housing sabiex propju nkunu nistgħu nagħtu servizz aħjar lil familji li jkollhom bżonn. Numru ta' skemi li propju jiġu offruti minn hawnhekk fejn jitlu ovvjament sussidji tal-kera u aktar skemi u anke wkoll postijiet li jkunu propju tal-Gvern sabiex jingħataw għal każijiet soċjali. Sa dan it-tant il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li dan l-uffiċċju l-ġdid u pass ieħor il quddiem fir-riforma li qed titwettaq fl-Awtorità tad-Djar u l-impenn tagħha biex joffru servizz ta' kwalità lil-Għawċin. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Emanuel Bsajla u d-Direttur Ġenerali fih dan il-Ministeru għall-Għawdex u l-Ippjanar Joyce Farrugia.